Sqalli ta' 49 sena li ġie arrestati tlieta wara tfittxijiet mill-pulizija li kienu ilhom għaddejjin mis-sibt billejl tressaq il-qorti, akkużat bl-attentat taqtil taż-żewġ uliedu, tifel ta' 12-il sena u tifla sentejn iżgħar. Quddiem il-Maġistrat Elaine Rizzo jirriżulta li s-sibt li għadda billejl għal ħabta tal-10:15 il-pulizija ġiet informata mit-tifla stess fl-Assa ta' San Ġiljan, fejn irrakkuntat li missiera aggredixxa lilha u lil ħuha fiż-żona indikata ħdejn il-White Rocks. Il-pulizija marru immedjatament fuq il-post fejn sabu lil ħuha f'kamra f'waħda mill-binjiet abbandonati u kien mitluf minn sensieħ kellu feriti serji f'rasu u kien imdawwar b'ammont konsiderevoli ta' dem fl-art. Skont dak li qalet it-tifla missiera taħ diversi daqqiet bil-ġebel. Fil-qorti il-prosekuzzjoni qalet kif wara li sejjaħ tim mediku mill-isptar Mater Dei instab li l-kundizzjoni tat-tifel kienet waħda kritika u kien fil-periklu li jitlef ħajtu. Rapporti fl-aħħar jindikaw li t-tifel ġarrab ksur fl-iskutella ta' rasu waqt li t-tifla kellha marki monqa li jindikaw li xi ħadd ipprova jallaqa. Il-missier li ma kienx fuq il-post beda jiġi mfittex minnu fih. Jirriżulta li dak il-lejl stess u fis-sigħat ta' wara li sqal li għamel diversi telefonati lil Taljan ieħor li kienet joqgħod miegħu fejn qalu li kien għadu kemm għamel ġennata kbira. Ingħad ukoll li għamel video call ma' martu fejn qalilha li qiegħed tista' tieħu lit-tifla għax it-tifel kien il-ġenna hekk kif ħaseb li kien qatlu. Meta fit-tielet jum ta' tfittxijiet l-imputat instab mill-pulizija f'Baħar iċ-Ċaq stess u ġie mistoqsi jekk kienx Malti iżda wieġeb le. Meta sejħulu bismu u ammetta l-identità tiegħu. Ir-raġel li jirriżulta li kien mistoħbi f'karavan kellu diversi ġrieħi u kien jidher muġuħ. Għaldaqstant ittieħed l-isptar Mater Dei waqt li nżamm taħt qassa kontinwa. Il-qorti semat kif ir-raġel instab li kellu diversi kustili miksurin u tbenġil estensiv li kienu jaqblu ma' xi waqa'. Fil-fatt ingħad li qiegħed tanta jagħmel suwiċidju darbtejn iżda bla suċċess. L-ewwel meta qabeż minn fuq il-blat u spiċċa fil-baħar u mbagħad ipprova jitgħallaq. Meta fl-aħħar sigħat ġie rilaxxat mill-isptar u ttieħed fil-lokab tad-depow fil-Furjana. Il-prosekuzzjoni qalet li matul l-investigazzjonijiet instab ukoll ktieb noti personali tal-isqalli fejn irrefera s-separazzjoni li kien għaddej minn mal-mara u omm it-tfal u anke esprima s-soba tiegħu għal dak li kien wettaq. Minn barrek mill-investigazzjoni ħareġ li r-raġel kellu relazzjoni tajba ħafna ma' wliedu sa ftit tal-jemilu. Mistoqsi mill-Maġistrat xi jwieġeb għall-akkużi li sqalli qal li mhuwiex ħati. Il-prosekuzzjoni talbet biex tinħareġ ordni ta' protezzjoni għal minuri u għal-ommhom li kienet preżenti fl-istess awla. It-talba ntlaqat mill-qorti inkluż divjet fuq isem ir-raġel. Id-difiża min-naħa tagħha qalet li f'dan l-istadju mhux se tkun qed titlob għal ħelsien mill-arrest. Għaldaqstant il-qorti ordnat biex l-isqalli jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin sakemm il-każ jissokta.